Lodwa tajba l-kulħadd lilkom hawnhekk preżenti u lil dawk li qed isegwuna mid-dar. Huwa mument prezzjuż il-15 l-erba' bitħejja għal dak li se niċċelebraw fil-15 ta' Wissu, Lejt ta' Marija. Ejjew niġbru moħħna u qalbna fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun magħkom il-kol. Issa li tħallna fis-santwarju nidħlu fina nfusna u nitolbu maħfra lill-Alla. Nistqar l-Alla jista' kollox u jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għenin, billi ħallejt dmirijiet. Ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem, mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Se nagħmlu l-Qudiesa Marija, u ġbija tal-Knisja. Nitolbu. Mulej inti tajtna l-Verġni Marija, eżempju ta' mħabba bla qies, ta' umiltà mill-aqwa. Għamel lill-Knisja tiegħek tħares il-preċett tal-imħabba u tingħata l-qadi tal-bnedmin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien il-mulej għajjat f'widnejja bleħen qawwi u qal: Ersqu intom li se tikkastigaw il-belt, kull wieħed minnkom bl-armi errieda f'idu. U wara jersqu 6 irġiel min-naħa tal-bib ta' fuq li jħares lejn it-tramuntana. Kull wieħed minnhom bl-armi f'idu biex jifarrak. F'nofshom kien hemm raġel ieħor liebes l-għażel u kellu fuq ġenbu il-meħtieġ għall-kitba. Dawn l-irġiel marru u qagħdu ħdejn l-altar tal-bronż. Il-glorja ta' Alla ta' Iżrael intrefet il fuq mill-kerubini għax kienet fuqhom u marret fid-daħla tat-tempju. Imbagħad il-mulej sejjaħ lir-raġel liebes l-għażel li kellu il-meħtieġ għall-kitba fuq ġenbu u qallu: Għaddi minn nofs il-belt, minn nofs Ġerusalemm u għamel il-marka taw fuq ġbien dawk li ssibhom jitniedu u jitbikkew minħabba l-qżiżijiet kollha li jsiru fiha. U lill-oħrajn smajtu jgħidilhom: Għaddu warajh minn nofs il-belt u sawtu, tħossu għal ħadd u taħfru għal il-ħadd. Xjuħ, żgħażagħ, xebbiet, tfal, nisa, oqtluhom sal-aħħar wieħed. Imma tersqu lejn ħadd minn dawk li għandhom il-marka fuq ġbinhom. Ibdew mis-santwarju tiegħi u qalilhom: Ipprofanaw it-tempju, imlew il-ptieħi tiegħi bil-maqtulin, u ħorġu. U huma ħarġu u bdew joqtlu fil-belt. Imbagħad il-glorja tal-mulej telqet mid-daħla tat-tempju u qadet fuq il-kerubini. U l-kerubini fetħu ġwenħajhom, ħarġu u ntrefgħu mill-art quddiem għajnejja, bir-roti ma' ġenbhom. Imbagħad waqfu ħdejn it-tempju tal-mulej fid-daħla tal-bieb li jagħti għall-vant, bil-glorja ta' Alla ta' Iżrael fuqhom, min-naħa ta' fuq. Dawn kienu l-istess ħlejjaq ħajjin
li kont rajt taħt Alla ta' Iżrael ħdejn ix-xmara kebar u għaraft li kienu kerubini. Kull waħda mill-ħlejjaq ħajjin kellha 4 wuċuħ u 4 ġwienaħ, b'sura ta' id ta' bniedem taħt ġwenħajhom. U minn suret wiċċhom kienu l-istess wuċuħ li kont rajt ħdejn ix-xmara kebar. Kull waħda minnhom kienet mixja il-qudiem. Il-kelma tal-mulej. Ola mis-smewwiet u sebħ il-mulej. Ola mis-smewwiet u sebħ il-mulej. Faħru għaddejja tal-mulej. Faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbirek minn issa u għal dejjem. Ola mis-smewwiet u sebħ il-mulej. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun infaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha il-mulej. Ola mis-smewwiet u sebħu. Ola mis-smewwiet u sebħ il-mulej. Minu bħal-mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li ħares l-isfel lejn is-smewwiet u lejn l-art. Ola mis-smewwiet u sebħ il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, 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 Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdanna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. alleluja, alleluja, alleluja. Jekk jisma' minnek tkun irbaħt lura lil ħuk il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk ħuk jaqaf xi dnub, mur sibu waħdu widbu. Jekk jisma' minnek tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' murhu miegħek wieħed jew tnejn oħra, biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', murejt lill-Knisja. U jekk aqqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu wieħed pagan u pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom fl-imkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri li hu fis-smewwiet jagħtihilhom. Għax fejn tnejn jew tlieta ikunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fejn tnejn jew tlieta ikunu miġbura f'isem Ġesu, Ġesu qiegħed hawn. Eżisti jgħid il-preżenza hija preżenza importanti. Jien ma mmurx il-Knisja għal wiċċ in-nies. Jien immur il-Knisja għax nemmen fil-preżenza t'Alla. Il-kelma li dalgħodu kelmitna. Kelmitna fuq dmir importanti li ħafna minna ġenituri jew saċerdoti farfarna r-responsabilta minn fuq spallejna. X'inhi fil-Knisja dil-kelma li qed jgħidilna Ġesu? Il-korrezzjoni. Da żmien naraw il-ħażin u nibqgħu għaddejjin. Indawru wiċċna n-naħa l-oħra ta' parsi maħniex naraw, maħniex nisimgħu.
Imma nafu li għandna nagħmlu korrezzjoni f'ħina u f'waqta. U attenti. Hemm korrezzjoni li tħott, partikolarment il-uliedek, anke dawk l-uliet li għamiltilhom it-tqarbina, mittom għamiltilhom il-griżma, battom fl-iskola tal-Knisja u llum ma jridux jafu bi Knisja jew balla. Hemm korrezzjoni li tħott u korrezzjoni li tibni. Din hija importanti. Korrezzjoni li tibni. Fl-aħħar erba' se ngħidilkom minn fom minn għadda mill-esperjenza ta' min kien jiġi jżur il-kappella ta' Pino. Qed nitkellem minn Carmni Grima. Carmni Grima kienet imnikta ħafna. Illi l-kappella ta' Pino għal ħafna snin kienet abbandunata. Kienet qed taqa' u kienu se jgħalquha. Fimtu għadejn? Kappella li għandha l-fuq minn 400 sena bi kwadru għażiż tal-Assunta Santa Maria il-qabar vojt ta' Madeo Perugino. Dil-kappella kienet abbandunata. Carmni Grima tgħid li kienet ferħana wisq li kien hawn saċerdot jismu Dun Giuseppe illi kien bena kappella qrib l-għelieqi tagħha ta' San Publiju. Qiegħda hawnhekk fil-qrib, qrib ir-raba tagħha, ir-raba tal-Ġordan jgħidulu, l-inħawi tal-Ġordan, tal-fanal tal-Ġordan. Minħabba li kienet tiġi hawnhekk u kienet tara l-Knisja abbandunata, kienet tgħid mhux darba jew tnejn kont se narma l-ħmar ta' missieri biex immur il-belt. U hemmhekk nidħol għand l-isqof u ngħidlu ibgħat qassis ħajjieħu ħsieb dik il-kappella qabel ma jkun tard wisq. U tkompli tgħid jiena għadni mettilkomx qed tgħid Carmni. Jiena kont devota kbira tal-Madonna ta' Pino. Pino għaliex il-kappella l-art kienet ta' Pino Gauci, għalhekk jgħidula l-Madonna ta' Pino, Pino Gauci, li għat impitter fin-naħa tal-ġemb tal-kwadru, qed iżomm parċmina li l-kappella tajat lilu, ir-raba jgħajat lilu, għandu d-daqna il-baffi bojot għad differenza mill-oħrajn tarawha fil-kwadru. Min dejjem laqtitla qalbi din il-kappella u minkejja li kont inkun jiena lura mir-raba dejjem nidħol ngħid xi talb. Filgħodu mal-inqum kont indur lejja b'xi talb ta' Kurunelli dawk it-talbiet li kienet għalmitni ommi. Għax il-kappella kienet tidher sew mill-kamra tas-sodda tiegħi, tafu fejn kienet id-dar tagħha, u l-kappella faċċata tar-raba tal-għelieqi kienet tidher sewwa minn hemmhekk. Carmni kienet tgħid u din ngħiduha miegħi għax ħafna minnkom tafuha. Kemm kont inlissem bil-qalb. Ismagħha, ngħiduha miegħi. O Marija wisgrazzjuża, inti l-om l-iżjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità, mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Dik kienet tgħidha Carmni. Tkompli, iftħu idnejkom sewwa, għax it-tfal ma jafuwiex din l-istorja. Niftakar kelli 45 sena. Xi ftit xhur fuqhom. It-22 ta' Ġunju 1883 kien il-jum tal-ġimgħa. Għall-10 ta' filgħodu kont sejra d-dar minn għalqa li kellna taħt il-Ġordan din in-naħa. Kont soltu nieqaf quddiem ta' Pino, inġib il-muftieħ minn taħt ġebla fil-qrib u ngħid xi Ave Marija. Dakinhar kont maġla. Ix-xemx kienet tisreċ l-issin xi Ave Marija. Oqbad triq biex nibqa' sejra. Ejja. Inħsat. Qabditni roda. Dawwart wiċċi biex nara min sejjaħtli. Għax ċerta li ma kont il-maħt il-ħadd fil-kappella
u laqqas barra, u fil-fatt ma kien hemm ħadd. Erġajt bdejt miexja, kien hemm ftit tarġiet, bdiet miexja. Ejja llum, qaltilha l-Madonna, qabel sena oħra ma tkunx tista' tiġi bir-roda għax kontodni o tort. Ħsibt tgħid hemm xi ħadd ġo l-kappella. Qed ħammuru nara. Bir-roda u kemm xejn imbeżza tajt ħarsa mitwejqa tieqa żgħira bi gradilja tal-ħadejt li kien hemm fil-bieba qabel tidħol fil-kappella. Baħ, ma kien hemm ħadd. Qed ħaniftaħ għax issa rabbejt il-kuraġġ. Dawwart il-muftieħ u dħalt. Inżilt tarkubtejja ara wara l-biża, il-kuraġġ u karmnitejt inżilt tarkubtejja. Slim għalik Marija. Ma nafx ħassejt ġo fija. Isni ħriġt barra minn sensija. Ejt 3 Ave Marijiet. Fġieħi 3 ijiem l-ġisem tiegħi dam ġewwa l-qabar. Taraw il-festa ta' Santa Marija tal-15 ta' Wissu, qed taraw il-velja tal-Assunta, qed taraw għax fil-kwadru ma' dik il-Madonna sabiħa bl-anġli bil-kwikeb bil-kuruna, l-iktar ħaġa importanti l-qabar vojt li hemm min-naħa t'isfel. Bil-qalb iktar minn qatt qabel komplejt Slim għalik Marija. Il-kelmiet ġew min-naħa tal-kwadru. Il-kelmiet il-leħen ġie min-naħa tal-kwadru tal-Perugino. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna hekk ikun. Hekk tennejt għal 3 darbiet. Ħriġt, għalaqt u wasalt id-dar. Wasalt id-dar. Kif sewwa wasalt? Ma nafx. Ejja Spiritu Santu imla l-qalb tagħna u d-dim din l-esperjenza ta' bniedem, ta' nies, ta' persuni li rċevew il-messaġġ il-mewt mhix l-aħħar kelma. Ejja nitolbu għall-Papa, għall-Arċisqof Charles, Joseph li jgħinu, l-Isqof tagħna Anton li diġà ġie hawnhekk kif jagħmel l-erbat kollha. Iqaddes f'riġlejn il-Madonna. X'eżempju sabiħ tal-Isqof tagħna li jżur dan is-santwarju, jippriedka u jitlob magħna it-3 Ave Marijiet. Nitolbu għas-seminaristi talba speċjali għas-sorijiet li jaqdu f'dan is-santwarju reliġjużi kollha. Għas-saċerdoti li jaqdu f'dan is-santwarju fil-liturġija, tant benefatturi kuljum, tant nies li jgħidulek forsi dis-sena l-aħħar darba li semmur l-erbat. Ejju nħallu fidejn il-Madonna u nitolbu ismana. Għal-marit fid-daru fl-isptar, fil-ruħu fil-ġisem, biex isib il-fejqan u s-serħan, nitolbu. Għall-eżies mejtin tagħna biex intmu lejta tihom il-premju ta' dejjem fil-ġenna, nitolbu smana. Nixtieq nitlob għal dawk in-nies li qalulna nitolbu għalihom. Nitolbu ħafna żgħażagħ. Inħallu s-santwarju bil-lejl miftuħ kif se nagħmlu anke bejn l-14 u l-15 ta' Wissu biex il-familji żgħar iż-żgħażagħ. Din il-ġrajja li jettilkom irrakkontawha għax ħadd intilef. Hawnhekk ġraw affarijiet kbar, di parti żgħira, m'għedniex ta' Franġisk Portelli. Għax dik kbar, jew kbira, ħanejdu hekk, ħalli ma noqogħdux inqablu. Imma li l-Madonna kelmitu 6 darbiet bil-pjaga l-moħbija, għax hawnhekk jiġu ħafna nies bil-pjagi moħbija. Irresqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Ommal. Itlob għalina.
الأداني فرود باتي الحياة l'offerta tana الحياة Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom iġob l-Alla missier li jista' kollox. Ferħanin fit-tifkira ta' ibnek, nofrulek mulej sagrifiċċju ta' tifħir biex bdil-qima qaddisa u bil-grazzja tiegħek niksbu l-frott tal-fidwa tagħhom. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mis-Sir Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħaj. Unfaħruk, imberkuk, inxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni. Nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' xbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Osanna fl-għola tas-Samri, mbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-għola tas-Samri. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata u minn raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħaj qasa tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara lik l-ħalkalċi, reġa radd il-ħaj, ta' li d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabru, jinxandru. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Irroddulek ħajr intoġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa l-jum, l-Isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju tal-Qudiesa. Michael Refolo, l-erwieħ ta' Giuseppe u Giuseppa Mikallef,
Lorenz Balzano, Teresa Mifsu, Franki Xwire, l-erwieħ tal-benefatturi kollha tagħna. Għamil li kif huma bil-magħmudija mietu fi bnek u bħal ibnek hekk ukoll fi bnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll futna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu qiegħed f'nofsna u issa ħaj fl-Ewkaristija. Namlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim, laqda, li inti trid fih int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin u ngħidu ħaruf Talla. Ħenna għalina. Mulej Ġesu, għamel li din it-tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan u il-ħaruf Talla. Dan u li neħħidnu bit-tad-dinja ħen dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Kulu dan ġismi, dan demmi xorbu, u l-anġli staġbet kemm jiċċekki. Saltan dejjem fosti l-malti, għax aħna rridu lil Ġesu ibnek, jisaltan dejjem fosti l-malti.
nitolbu tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema qed niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fil-ħnina tiegħek li nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif tassew jixraq. Bi Kristu Sidna. Hekk inħeġġiġkom ħafna biex iġġibula ħafna qlub lil Madonna. Kull min hawn preżenti jista' jgħaddi l-kelma. Dan huwa post ta' għażiż u jkun ħaj daqskemm ikun ħajja għalik. Ikun post ta' mirakli u ta' grazzi daqskemm aħna niftħu qalbna għal miraklu kbir ta' Alla. U għalhekk issa se ngħidu l-Magnificat b'ringrazzjament tal-li għamilna dawn l-14 il-erba u t-tlet Ave Marijiet. Ejdu dik it-talba li tinsab fuq dan il-ktejjeb o Marija wis Grazzjuża li Karm Nigrima li l-Madonna komunikat magħha kienet tgħidha mid-dar tagħha waqt li tħares lejn il-kappella. Dawk minkom li jixtiequ ipoġġu ġebla oħra fil-binja ta' Soup Kitchen għall-missjoni ħanoffru dak li offrejtu nar il-velja tal-Assunta, jiġifieri nar il-ġimgħa bil-lejl se nagħtuha lis-sisters li għandhom missjonijiet, partikolarment fil-Filippini u l-Vjetnam, biex timbena din is-Soup Kitchen. Jekk hawn minnkom min irid jagħti semu f'dawn l-aħħar sigħat hemm l-envelopes ħdejn dik il-qalb, hemm it-tarif miktub u tistgħu intom ukoll tagħmlu ġest ta' karità issa li għamilna il-15 il-erba. Ngħid grazzi l min kien jiġi u jorganizza l-pellegrinaġġi, il-min kien janima l-organi, il-kant, lil-Patri Ċens li kien jiġi għal-qrar imma qiegħed l-isptar. U allura nitolbu għalih dan il-Patri Kapuċċin flimkien ma' tant saċerdoti li jagħtu s-servizz tagħhom hawnhekk u li lna l-Mart jaħkimna wkoll. U allura rridu wkoll nitolbu għar-reliġjużi, saċerdoti u dawk li huma addetti biex jagħtu s-servizz f'dan is-santwarju. Tinsewx il-velja ikun hemm seating għal kulħadd nibdew fit-8 ta' filgħaxija. Min jixtieq jiġi jenna narmaw il-ġimgħa fis-6 ta' filgħodu u nżarmaw il-ġimgħa fl-10 ta' bil-lejl. Tuna daqqa tgħid għax in-nies il-volontiera għandna dejjem bżonnhom. Grazzi mill-qalb. Insellmu lil Madonna li magħha qed nagħlqu dawn il-15 l-erba. Wara min irid minnkom nidħlu wkoll fil-kappella. Nagħmlu s-sinjal tas-salim. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. U wara l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ, lon jabatom il-barra b'xejn. Bħalma wiegħed il-missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. 3 Ave Marijiet għadu nur ta' kemm il-ġisem ta' Marija kien mitfun fil-qabar. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Vuċi waħda fl-imkien, o Marija wis Grazzjuża,
inti l-om, Misja glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna natu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Morru fil-paċi ta' Kristu. Fl-isem tal-Messija, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Slim għalik, mux bejba maqazza, ena u fer tal-bnedmin, ena u fer tal-anġli kolla, għaxqa u koll tal-ħani. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, birkinti fost il-nisa u mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Kif ninsabu b'qima kbir fir-riġlejn tiegħek mixħuta, iġbed lejk il-moħna l-ruħna, ħallihomx mal-art marbut. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Malta wawdex gżejjer tiegħek, inti bozza lilhom ħtart, sabiex minnon jingħatala l-aqwa ġie fuq dina l-ar. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Min ġol ġenna jaħanina, oġbok ħares ħarsa lejna, biex tifridna minn kull fruwa bil-qdusija ruħna mżejna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. U aħna wliedek smajna leħnek, b'dilla mara qazza tiegħek. Tajja, ma nsibux ena li f'mijek. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Jekk inħarsu lejn xbijietek, qalbna fer, qalbna tintenna, għaliex minna ħirġa d-dija li tfakkarna f'dik tal-ġenn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. O Marija, ħares lejna, aħna wliedek midinbin, nissel f'qalbna nar ta' mħabba lejn Ġesu Kristu l-ħanin. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qabel nirċievu l-barka u nagħmlu s-sinjal tas-salib, infakkarkom li l-lejla nidu l-aħħar rużarju għal paċi bl-adorazzjoni fis-sittani eskwart fejn imbirku l-morda u l-dawk li għandhom bżonn xi fejqan. Ħajkun hawn pellegrinaġġ mis-santwarju tal-Madonna tal-Karmnu tal-Belt Valletta. Irresqula t-talb tagħna. Il-mulej magħkom.
bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Amen. Tolbu bl-interċessjoni tal-Madonna, Tana Marija, uħsib naħna midimbin, aħna dajfin. Ejn il-min għandu mart terminali, mart kroniku, min qed jaqta' qalbu mill-ħajja u min m'għandux min jitlob għalih. Il-mulej ma'kom, bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Amen. Charles